Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Li nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qoddisa għar-Roħ Mary Bartola. U tieżies dan il-jum għażiż għal pajjiżna u għal-jum ta' meta aħna nintebħu kemm għamel magħna il-mulej li joġbu u jdawwal il-dan il-ġens bid-dawl tal-kelma tiegħu permezz tal-Apostlu Missierna San Pawl. U għalhekk fil-waqt li narfu n-noqqasijiet tagħna jieħu nitolbu maħfra għal ħtietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dunubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħarruf talla bin il-Missier. Jent li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħen għalina. Jent li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqa it-talb tagħna. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħen għalina. Għaliex inti waħdek għaddejs, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, fil-providenza tiegħek tal-aġeb, inti joġbok li l-Apostlu Missierna San Pawl jara il-arqa biex jiġi fostna u jxandrilna il-fidi. Bil-ħrara kollha nitolbuk, għamel li nibqgħu dejjem inroddu ħajr għad ħabbrik u l-imħabba li huwa wera magħna u li jinżommu sħiħ bla mittifes it-tagħlim li huwa tagħna bil-kelma u bl-eżempju tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarrim il-ktib tal-Erf. Missier, il-providenza tiegħek tmexxih għax int ftaħt triq fil-baħar ukoll u mogħdija bla periklu qalb l-imwieġ. Hekk turi li inti tista' teħles minn kull tiġrif biex ukoll min ma jifhimx jista' jbaħħar. Int ma tridx li hemm l-erf tiegħek ikun għal xejn, għalhekk il-bnedmin jafdaw ħajjithom fuq għowda dgħajfa u jaqsmu qawwin u sħaħ imwieġ kbar fuq ċatra. Hekk ukoll meta kienu qegħdin jinqerdu l-ġganti kbar fuq dgħajsa skansat it-tama tad-dinja u mmexxija minn idek ħallit lid-dinja żerrija ta' nisel ġdid. Imbirka l-għowda li biha jsir il-ġid, il-kelma tal-mulej, irroddu ħar lill-Alla. Salm risponsorjali ngħidu flimkien, ħajroddu ħar lill-mulej għal tjubitu ngħidu flimkien, ħajroddu ħar lill-mulej għal tjubitu. Ħajroddu ħar lill-mulej għal tjubitu, għall-leġubijiet tiegħu mal-bnedmin. Ħajofrulu sagrifiċċji ta' raħt il-ħajr u jxandru l-emejjel tiegħu bana ferriħi. Ngħidu flimkien, ħajroddu ħar lill-mulej għal tjubitu. Dawk li jbaħħru fuq l-iċfna li jinnegozjaw fuq l-ibħra bla tarf. Raw l-opri tal-mulej u l-leġubijiet tiegħu f'qiegħ il-baħar. Ngħidu flimkien, ħajroddu ħar lill-mulej għal tjubitu u ordna u qajjem rifnu li qanqa l-imwieġ il-baħar. Olow sa smawiet u niżlu sa qiegħ il-baħar. Qalbhom titferfer bil-biża'. Ngħidu flimkien, ħajroddu ħar lill-mulej għal tjubitu. Bdew jitbandlu u jixxenglu bħal nies fis-sakra u s-sena tagħhom xejn ma switilhom. Għajtu lill-mulej fil-hemm tagħhom u midwejja tagħhom ħelishom u biddel irrifnu f'żiffa u sikket mowġ il-baħar. Ngħidu flimkien,
ħajroddu ħar lil-mulej għal tubitu. Huma ferħu għax b'nazza u wassalhom sal-port li xtaqu. ħajroddu ħar lil-mulej għal tubitu. Għal-ġubiet tiegħu mal-bnedżmin ngħidu flimkien ħajroddu ħar lil-mulej għal tubitu. Għarim il-ktib tal-Atti tal-Apostli. Bġirja waħda għaddejna taħt ir-riħ ta' daqsxejn ta' gżira jisimha Kawda. Bil-kemm stajna nżommu id-dajsa warajna u għalhekk tellawhom il-baħar. Imbagħad qabdu l-armar u rabtu il-ġifen dawra mejt biċ-ċimi. Niżlu l-qluħ għax beżgħu li ninkaljaw fuq is-sirti u hekk ħallejna l-mewġ iġorna miegħu. L-għada t-tempesta ħabtitna ħafna, bdew iwadbu it-tobija l-baħar u fit-tielet jum irmew it-tagħmir tal-ġifen bidejhom stess. Għal ħafna jiem la deret xemx u lanqas kwiekeb. It-tempesta li qabditna ma kienieċ ħafifa, hekk li fl-aħħar tlifna kull tama li nsalvaw. In-nies kienu ilhom ħafna ma jieħdu xi ħaġa biex jitrejqu. Pawlu waqaf f'nofshom u qalilhom: Ħbieb, kien imiskom smajtu minni u ma tlaqtux minn Kreta. Kontu teħilsu minn din il-ħsara u dan it-telf. Imma issa inwissikom biex tagħmlu l-qalb għax ħadd minnkom mhu se jitlef f'ħajtu. Il-ġifen biss jintilef. Għax dal-lejl der li anġlu ta' dak Alla li tiegħu jien u li lilu nqim u qalli: Tibżax, Pawlu, jeħtieġ li inti tidher quddiem Ċesari. Ara, Alla tak il-grazzja li daw kollha li qegħdin jivvjaġġaw miegħek isalvaw. Mela qawwu qalbkom ħbieb, jien nemmen f'Alla li jekk isir, sewwa sew kif ħabbarli, jeħtieġ iżda li naħbtu ma' gżira. Meta wasal l-14 il-lejl, konna ninsabu mitfuwajn lawn u lem fil-baħar ta' Adria. Għal ħabta ta' nofs il-lejl, il-baħrin ħassew li konna resqin qrib xi jard. Skandaljaw il-font tal-baħar u sabu 20 qama. Imxejna ftit ieħor il-qudiem, reġgħu skandaljaw u sabu 15. Huma beżgħu li x'imkien konna se naħbtu ma' xi skoll u għalhekk niżlu 4 ankri mill-poppa. Ix-xewqa tagħhom kienet li ma jdumux ma jisbaħ. Il-baħrin bdew ifittxu li jaħarbu mill-ġifen u niżlu id-dajsa il-baħar bħalli kieku biex idendlu xi ankri mill-prua. Iżda Pawlu qal liċ-ċenturjun u lis-soldati: Jekk dawn ma jibqgħux fuq il-ġifen, intom ma tistgħux issalvaw. Imbagħad is-soldati qaċċtu l-ħbula tad-dajsa u ħallewha tmur għal rieħa. Meta sar il-ħin biex jisbaħ, Pawlu qabad jagħmel il-qalb lil kulħadd biex jitrejqu b'xi ħaġa u qalilhom: Issa ġajilkom 14 il-ġurnata tistennew sajmin u ma dduqu xejn. Għalhekk għamlu l-qalb u trejqu b'xi ħaġa tal-ikel. Dan jiswilkom għal saħħitkom, għax ħadd minnkom mhu se jitlef xara waħda minn rasu. Kif qal dan, qabad il-ħobs, rat il-ħajr lill-Alla quddiem kulħadd, qasam u beda jiekol. Imbagħad kulħadd tagħmel il-qalb u ħadu xi ħaġa tal-ikel huma wkoll. Konna b'kollox 276 ruħ fuq il-ġifen. Wara li xebgħu, bdew iħaffu il-ġifen u jwadbu l-qamħ il-baħar. X'in imbagħad sebaħ l-art ma qarfuhiex, lemħu biss bajja biex tajta fiha u qatawa li jekk jistgħu jitfgħu il-ġifen fuqha. Irħew l-ankri u telquhom il-baħar u ħallew ukoll l-irbit ta' tmum. Imbagħad tellew il-qala żgħira ta' quddiem għar-riħ u rħewla lejn ix-xtajta. Iżda ħbatna ma' sikka bejn żewġ kurrenti u l-baħrin waħlu l-ġifen fuqha. Il-prua baqgħet imwaħla sewwa fil-post u ma tħarkitx iżjed, imma l-poppa bdiet titfarraq bil-qilla tal-mewġ. Is-soldati riedu kieku joqtlu l-priġunieri li ma jmux jaħrab xi ħadd minnhom bil-għawm.
imma ċenturjun li ried isalva l-Pawlu ma ħalliex il-ħsieb tagħhom iseħħ. Lil dawk li kienu jafu jowmu ordnalhom jintefgħu huma l-ewwel il-baħar u jmorru l-art. Lill-oħrajn ordnalhom jilħqu x-xatt minn fuq twavel u minn fuq bċejjeċ imkisra tal-ġifen. U hekk kulħadd qabad l-art qawwi u sħiħ. Meta ħlisna mill-għarqa sirna nafu li l-gżira kien jisimha Malta. In-nies tagħha ġibu ruhom magħna biħlewwa li ma bħala. Laqgħuna tajjeb lilna l-koll u qabdulna ħuġġiġa għax kienet bdiet nieżla x-xita u kien il-bard. Mela Pawlu qabda tskuk nixfa u tafaħħum fin-nar. Fit-skuk kien hemm lifa li malli ħasset isħana ħarġet u qabdet maqid Pawlu. In-nies tal-gżira kif raw il-lifa imdenda maqidu bdew jgħidu wieħed lill-ieħor, dan ir-raġel żgur xi qattil għax għad li ħelisa mill-baħar il-ġustizzja ma ħallitux jgħix, imma hu farfar il-lifa ġon-nar u ma ġralu xejn. Huma stennew li se jarawh jintefaħ jew jaqa' u jmut f'daqqa. Wara li damu jistennew ħafna u raw li ma ġralu ebda deni, bidlu il-ħsieb u bdew jgħidu li kien xi Alla. F'dawk l-inħawi kien hemm loqsma tal-prinċep tal-gżira li kien jismu Publiu. Dan laqana u bil-qalb kollha żammna għandu 3 ijiem. Missier Publiu inserta mixħud marid bid-deni u bid-dissenterija. Pawlu daħal ħdeh, għamel talba, jgħetidu fuqu u fejqu. Wara dan imbagħad bdew ukoll jersqu għandu l-morda l-oħra tal-gżira u hu fejjaqhom. U rewna ġieħ kbir u meta ġejna biex nitilqu għabbew fuq il-ġifen kull ma kellna naħtieġu. Il-kelma tal-mulej. Faħru lil-mulej ġnus kollha, sebħuh popli kollha, għaliex qawwija hi l-grazzja tiegħu għalina, il-fedeltà tal-mulej tibqa' għal dejjem. Il-mulej ma'kom qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil-11 morru fid-dinja kollha xandru l-Evanġelju lil-ħolqien kollu. Kull min jemmen u jitgħammed isalva, iżda min ma jemminx ikun ikkundannat. U dawn huma s-sinjali li jsieħbu lil dawk li jemmnu. F'ismi jkeċċu xjaten, jitkellmu bilsna ġodda, jaqbdu srieb b'idejhom u jekk jixorbu xi xorb li jġib il-mewt ma jagħmlilhomx ħsara. Iqegħdu idejhom fuq il-morda u dawn ifiequ. U hekk il-mulej Ġesu wara li kellimhom kien imtella fis-sema u qagħad in-naħa tal-lemin ta' Alla. Huma imbagħad marru jipritkaw kullimkien. Il-mulej kien jaħdem magħhom u jwettaq il-kelma bir-milagri li kienu jsiru magħha. Il-kelma tal-mulej. Fil-bidu ta' din il-qudiesa it-talba
tal-bidu. Sejjaħna lill-Alla bħala il-providenza. U għedna li u bi providenza tiegħu Pawlu ġie u waslilna il-kelma. Fis-Salm responsorjali il-kelmijiet li aħna għedna huma stedina biex jiena u int inroddu ħajr lil-mulej għaliex l-ikbar don li għandna irċivejnieh minn għandu. Id-don tal-kelma tiegħu, il-kelma tal-mulej. Għaliex hija l-kelma ta' Alla li jissalva l-bniedem. Dan ir-rakkont kollu flimkien mal-Evanġelju jgħidilna prinċipalment ħaġa waħda. Jekk trid tissalva, ħalli il-kelma t'Alla tmexxik. Għandna l-Vanġelu. Morru fid-dinja kollha xandru l-Evanġelju. Min jemmen u jitammet isalva. Min ma jemmiex huwa kkundannat. F'liema sens ikkundannat? Għax int fit-taqlib tal-ħajja u niġu issa għar-rakkont kollu li għadna kemm smajna tal-miġġa tal-Apostlu San Pawl fostna. Il-kol kemm aħna inħabtu wiċċna mal-maltempati tal-ħajja. Min minna ma jgħaddix minn momenti jibsejn, minn momenti ta' maltemp, minn momenti ta' qtieħ il-qalb. Imma f'dawk il-momenti ma xiex se naqbad biex jiena nsalva. Anke r-rakkont stess ta' Pawlu. Pawlu x'jgħidilhom anke l-dawk in-nies li kienu fuq il-ġifen u ma kinux insara bħalu. Ħafna minnhom kienu pagani, anke l-istess soldati Rumani. Pawlu x'jgħidilhom? Ħadd minnkom mu ħajintilef għax hekk qalli l-mulej dal-lejl, imma jeħtieġ li l-kol tibqgħu fuq il-ġifen. Mhux taħrab, imma ħadd mu sejjer jintilef. Aħna hawnhekk qegħdin naraw il-Pawlu bħala il-priġunier tal-kelma, imma il-priġunier li jsalva lil kulħadd, mhux bil-qawwa tiegħu, bil-kelma ta' dak li tiegħu hu priġunier, il-kelma ta' Alla. U infatti għax imbagħad kulħadd emnu, infatti fl-Atti tal-Apostli jgħidilna li s-soldati ippruvaw joqtlu il-xi priġunieri jew ippruvaw anke xi soldati stess jinżlu u jaħarbu bid-dajsa, inniżlu d-dajjes u jaħarbu. U Pawlu jgħidilhom il-kol tridu tibqgħu flimkien. U dawn jemnu il-kelma tiegħu. Għax il-kelma ta' Pawlu hija mnebħa mill-kelma ta' Alla. U din hija l-ewwel mistoqsija għalina eżies. Jien u int ma xiex qed naqbad. Fuq iex qed nibni l-ħajja tiegħi. X'inhu dak li lili jista' jsalvani? Fejn huma ċ-ċertezzi tiegħi ta' ħajti? Ħafna drabi jeżies jekk nirriflettu ftit u nġib eżempju wkoll mill-istess Atti tal-Apostli, aħna qegħdin intaqlu ħajjitna. Tgħiduli biex għax qed nitebbew u nabbu il-ħajja tagħna b'ħafna affarijiet li ma tantx huma neċessarji. Għandna żejjed.
Infatti, xamlu il-Baħrejn biex il-ħaffu il-ġifen, biex dan il-ġifen imbagħad jinkalja imur mar-riħ. Bdew jarmu dak li kellhom fuq il-ġifen. U jiena naħseb li dina wkoll hija riflessjoni importanti li jiena u jien għandi nagħmel. X'inhu iż-żejjed li qiegħed itaqqalni ma jħallinix nimxi. Ma xiex jiena intrabat ma' affarijiet li taqlu ħajti jew ma' dawk li jsalvawni. It-tielet l-aħħar punt marbut anke ma' din il-ġrajja. Pawlu, kif naraw anke fl-istatwi li għandna, dejjem impitruh, bit waħda jipprietka, molli għal fuq, jurina lill-Alla, u ħdejn riġlejh il-ħuġġieġa bil-lifa tinħaraq. Fl-Iskrittura eżies il-lifa hija simbolu ġbija tal-għerq. Biżżejjed niftakru fl-ewwel paġni tal-Ġenesi xtejt Eva lill-Alla. Is-serp daħaq bija. Is-serp huwa l-giddieb. Għalli xi ħaġa li ma hijiex vera u rieni il-ferħ li ma hux veru, il-ferħ għar-rieq. U meta Pawlu jingidem b'dan il-għerq, x'jagħmel Pawlu? Ifarfru fin-nar, iwarbu. Propju dan l-aħħar xi 3 ġimgħat ilu il-Papa Franġisku waqt il-katekezi tiegħu ta' nhar Terba tana parir sabiħ ħafna. U qalilna hekk: meta inti tiġi imħajjar, jidħlu d-dubji, il-biżat, il-għerq tax-xitan, it-tentazzjonijiet, toqgħodx tiddialoga magħhom, toqgħodx taħseb fuqhom, imma warrabhom malajr. Għax jekk nidħol fi dialogu mat-tentatur mal-qarrieq, il-qarrieq jirbaħni. U għalhekk meta jidher il-qarrieq f'ħajti, farfru fin-nar, warbu. Ejjew nitolbu hekk il-San Pawl biex lilna wkoll jagħtina l-qawwa li nożżu verament u nibnu verament il-ħajja tagħna, imma il-prattika tal-ħajja ta' kuljum fuq il-kelma ta' Alla u nfarfru minn idejna, minn ħajjitna dak kollu li taqqalna, dak kollu li lilna jfixkilna. Għax Alla tagħna il-kelma, għax il-kelma tiegħu hija s-salvazzjoni tagħna. Huma bil-wieqfa illum ħutej sejrejn inġeddu il-wediet tal-magħmudija tagħna għaliex illum aħna rċivejna il-fidi u l-dawl tal-magħmudija. Ħuti eżies f'dan il-jum mażi sal-pajjiżna
ejjew flimkien inġeddu il-wedijiet tal-magħmudija tagħna. Għal 3 darbiet aħna wieġbu li lesti li niċħdu il-qarrieq, ix-xitan. Lesti li bħal Pawlu nitfgħuh il-qerq jinħaraq fin-nar u mhux inħallu il-velenu tiegħu jidħol fina. Tiċħdu l-dnub biex tgħixu fil-ħelsien ta' Awliet Alla, iva niċħad. Tiċħdu l-qerq tal-ħażen biex id-dnub ma jaħkimx fuqkom. Tiċħdu l-xitan li jqanqal u jħajjar għad-dnub. Temnu intom f'Alla il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Temnu f'Ġesu Kristu ibnu l-waħdieni jusidna li twilet minn Marija Verġni, bata miet u difnuh, qam minn bejn l-imwiet u qiegħed fil-lemin tal-Missier. Temnu fl-Ispiritu Santu fil-Knisja Mqazza Kattolika, fix-xirka tal-Qaddisin, fil-maħfra tad-dnubiet, fil-qawma mill-imwiet u fil-ħajja ta' dejjem. U Alla li jista' kollox, Missier Siedna Ġesu Kristu, li nissilna mill-ġdid bl-ilma u bl-Ispiritu Santu u tagħna wkoll lill-maħfra tad-dnubietna, iħarisna bil-grazzja tiegħu fi Kristu Ġesu Siedna għal ħajja ta' dejjem. Jew għalek ħuti, aħna wkoll fil-waqt li jinfaħru lil Alla għad-don tal-fidi li ġabilna l-Apostlu Missierna San Pawl, inresqulu it-talbiet tagħna u ngħidu flimkien seddaq mulej il-poplu tiegħek, seddaq mulej il-poplu tiegħek. Nitolbu għall-Knisja, partikolarment il-Knisja f'Malta u f'Għawdex, għar-rajja tagħha, għalina l-koll poplu Nisrani biex narfu ngħixu dejjem fuq il-kelma imwassla lilna permezz tal-Apostlu Missierna San Pawl. Nitolbu għal dawk li jgvernaw il-pajjiżna sabiex ifittxu dejjem li jgħixu u jibnu is-soċjetà tagħna fuq valuri umani u valuri jinsara. Nitolbu għal missjonarji Maltejn u Għawċejn f'dan il-jum għażiż li bħal San Pawl qegħdin iwasslu il-kelma ta' Alla biex il-mulej ikun magħhom u jkompli jbierek il-ħidma tagħhom b'leġubijiet kbar kif għamel mal-Apostlu San Pawl. Nitolbu għalina l-koll biex narfu u nwarbu minn ħajjitna dak kollu li jtaqqalna, dak kollu li jfixkilna u nibnu biss fuq il-kelma tiegħu. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, inti rid li l-Apostlu San Pawl iwasslilna id-dawl tal-kelma tiegħek. Għatina li nitqawwew fid-don tal-fidi u nikbru fl-imħabba tagħna lejk u lejn xulxin. Bi Kristu Siedna.
jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqamu lej l-offerta li qegħdin nagħmlulek bratta ħajra għal bosta u bosta ġid li jentfaw wart fuqna bil-miġja tal-Apostlu Missierna San Pawl f'din il-gżira u għamel li naqdu dejjem il-kobor tiegħek bil-qalb u b'kull ħajr bi Kristus Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġġij tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristus Siedna. Fil-providenza tiegħek tal-għaġeb, inti ried li l-Apostlu tiegħek Pawlu jeħles minn tempesta qalila u jasal f'din il-gżira. Għal-ġid tagħna żammejtu hawn 3 xhur u għoġbok li l-qagħda tiegħu fostna tissebbaħ bil-predikazzjoni u l-miraklu tiegħu. Għalhekk aħna nibqgħu dejjem niċċelebraw it-tifkira tiegħu bħala l-Apostlu li xandrilna il-fidej u l-Missier li nissilna fi Kristu. Għalhekk mal-qtajja kollha tal-anġli qima kbira infaħruk u intennulek. Qaddejs. Imbira minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-għoli ta' smewja. Qaddis tas-sewwient mulej inti lajn ta' kull qudusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħobs radd il-ħajr qasam tal-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' il-ħajr tal-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem. Id-dem li xxirrit għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, San Pawl Missierna u l-Qaddisin kollha
li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kun inkwiet aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi la tħarex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Ġisem ta' Kristi ħarisni.
Nitolbu. U Alla li tista' kollox, inti ta' kull sena tferraħna bit-tifkira tal-miġja tal-Apostlu missierna San Pawl għal-merti tiegħu. Għatina li bitqarbina mqazza li jagħmilna nibqgħu sħaħ fil-fidi li ġabilna u nitqawwew biex nagħmlu dak kollu li huwa tajjeb bi Kristus jedna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Hekk fit-tmiem din iċ-ċelebrazzjoni sal-lum inkantaw l-Innu Malti, talba lill-Alla b'ringrazzjament li libbes u dawwa lil pajjiżna bl-oħla dawl. Ma ninsewx li l-Innu Malti huwa talba lill-Alla biex ibierek il-poplu ta' dawn il-Gżejjer. U għalhekk flimkien b'rikonoxxenza lejn Alla inkantaw l-Innu Malti. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.